F'nofs l-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-lider tal-Labor ħass li kellu jilab home b'attività taħt it-tinda qudiem il-Knisja tal-Ħall ġdid, iddominata minn appoġġ lejn Jonathan Attard, magħżul direttament minn Robert Abela biex jkun fil-Parlament, biex jidher anqas l-appoġġ għad-Deputy Leader Chris Fearn li f'dawn l-4 ġimgħat u nofs ħammar mhux ftit wiċċ il-leader. Jonathan Attard. Glenn Bedingfield. Chris Fearn. U jekk l-intenzjoni ma deritx ċara biżżejjed fl-introduzzjoni tal-kandidati, Abela kkonferma meta qal li jrid grupp parlamentari li skontu ikun b'saħħtu. Dan anki biex itenni li l-għażliet li għamelu fis-sentej li għaddew kienu l-aħjar għalih fosthom l-għażla ta' Jonathan Attard. Se jkolli bżonn iva grupp parlamentari b'saħħtu. Minkejja inqabad kemm il-darba fuq seq waħda ma jafx jispjega l-manifest elettorali li ħareġ bih 3 ġimgħat tard, Robert Abela mhux biss innega dan. Bdejna noħorġuhom sa mill-ewwel mument tal-kampanja elettorali. Iżda saħansitra stqar li qatt ma nqabad fuq seq waħda. Ħasbu li jistgħu jaqbduna fuq seq waħda. Dan minkejja li ma kellux idea ta' x'qed joffri il-partit tiegħu stess. U fraħal ġdid, issoktaw koll attakk fuq il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Jien ma rridx li nerġgħu lura għall-passat. Intant, qabel il-lider tkellem biss il-Ministru Laburista Aaron Farrugia li fil-waqt li tfixkel mhux ftit waqt li kienet jaqra. Nipproteġu l-ħaddiema, lejxin ta' eluf ta' ħaddiema, ejxieren ta' eluf ta' persuni. Spikka l-attakk tiegħu fuq il-kandidati l-oħra fis-7 distrett. Ma naċċettax illi nħallu min irid jieħu l-ekonomija tagħna tmur lura għall-ar żminijiet. Dan b'referenza għal kandidat Laburista Silvio Xkembri li fi żmien li mexxa l-ekonomija bħala Ministru tefa' l-ekonomija ta' pajjiżna fil-Grey List. Ministru li huwa wkoll frisk minn skandlu ġdid. Dak ta' promotion lil martu billi żieda 14,000 euro għal salarju ta' 50,000 euro fis-sena fil-Malta Business Registry.